95% tal-poplu Libjan huwa favur il-gvern li qed tirrikonoxxi n-Nazzjonijiet Magħquda fil-Libja. Madankollu huwa importanti ferm li dan il-gvern issa jiġi approvat mill-istess poplu hekk kif is-sitwazzjoni fil-Libja hija waħda ta' kajos u anarkija. Għal dan il-kap tal-missjoni tan-Nazzjonijiet Magħquda fil-Libja Martin Kobler waqt konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem iż-żjara tiegħu f'Malta u laqa mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella. Kobler qal kif hemm 3 punti ta' tħassib għall-Libjani. L-ewwel punt ikun dak tal-ISIS fil-Libja fejn qal li jrid ikun il-poplu Libjan li jqum kontra dawn il-milizzi aktar milli jkun hemm intervent barrani. It-tieni punt huwa s-sitwazzjoni umanitarja fil-Libja fejn 430,000 Libjan ħallew darhom u mxew f'żoni oħra fil-Libja. U l-aħħar punt ikun is-sitwazzjoni finanzjarja ferm ħażina hekk kif il-Libja mhix tipproduċi biżżejjed żejt. Il-produzzjoni ta' żejt fil-Libja waqgħet minn 1.6 miljun barmil ta' żejt kuljum għal 350,000 barmil ta' żejt. Huwa temm jgħid li l-poplu Libjan irid jgħix f'sitwazzjoni fejn ikollu aċċess għal mediċini u l-ikel, edukazzjoni għat-tfal u sigurtà. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella qal li issa l-Libja waslet f'punt fejn l-affarijiet ma jistgħux jistennew iżjed, fejn dak li għandu jsir minnu fih qabel ma naslu f'punt fejn ma nistgħux immorru lura.